Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, uħu l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru ta' dbatija, Ġesu jitlob fil-Ġetsemani u jereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.